Jidher li finalment bdiet tfeċċ il-qawsalla hekk kif pajjiżna hawn iżjed infejqa milli morda bil-Coronavirus. Fl-aħħar sigħat dsatax-il persuna oħra fiequ mill-Coronavirus. Ħabbret dan is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci li spjegat kif b'kollox fiequ 223 persuna mill-COVID-19. Jekk inħarsu lejn dawn it-19 każ li kellna li fiequ, għandna 2 li kellhom età taħt id-9 snin, 2 bejn l-età ta' 20 u 29 sena, 5 bejn l-età ta' 30 u 39 sena, 4 bejn l-età ta' 40 u 49 sena, 3 bejn l-età ta' 50 u 59 sena u 3 oħra bejn l-età ta' 60 u 69 sena. Il-każijiet attivi ta' persuni infettati issa jammontaw għal 221 każ. Intant il-Professur Gauci qalet li fl-aħħar sigħat saru 611 test u minnhom żewġ persuni rriżultaw fil-pożittiv għall-virus. B'hekk in-numru ta' infezzjonijiet li kellna f'Malta issa tela għal 447. Minn dawn 60% huma rġiel u 40% huma nisa. L-aħħar żewġ każijiet ta' coronavirus jinvolvu mara ta' 60 sena li taħdem f'dar tal-anzjani li kienet dieħla taħdem għal numru ta' ġranet. Il-mara ma kellix sintomi. Li każ huwa li ma kellux sintomi ma xin it-test jgħini għal din il-mara hemmhekk ħarġet pożittiva. U allura issa din il-mara tkun qiegħda f'iżolazzjoni u għalhekk inti ma tkunx qiegħda tesponi lill-kollegi tagħha fil-home u anqas iktar lill-anzjani u li huma residenti fil-home. Ra minn hekk kellha persuna oħra li huwa fil-familja bħala kuntatt u hemmhekk dak qiegħed f'kwarantina wkoll. Intant raġel ta' 43 sena ġie wkoll infettat bil-virus. Ir-raġel li jaħdem f'uffiċċju baqa' jmur għax-xogħol anke meta kellu s-sintomi. Il-Professur Gauci qalet li qed isir intraċċar tal-kuntatti li kellu r-raġel kemm mal-kollegi tax-xogħol kif ukoll ma' familtu. Fit-tmiem il-konferenza tal-aħbarijiet, il-Professur Gauci tennit l-appell sabiex nieqfu nosservaw il-miżuri.